żdied ħafna l-prezz. Ġifri fejn inti qabel container kien jiswik tali u ftit xhur wara letteralment qed jiswik 8 darbit jew 10 darbit aktar, dan ovvjament bil-forsi kollu impatt fuq il-prezz. Imma apparti minn hekk saret diffiċli ħafna li huma jkunu jistgħu jippjanaw. Allura konna din inħeġġu l-membri biex jippjanaw minn qabel ħalli jkollhom l-stocks available għal dan iż-żmien tant importanti. Dan huwa dak li qalet il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs Bigil Mamo kif tul il-programm NetTM ta' tħarsa li kif l-oli tal-ħajja taffettwa wkoll il-numru ta' negozji f'Malta u f'Għawdex. Hija qalet ukoll li minħabba li ċertu prezzijiet qed jolew fuq aspett internazzjonali dan jgħid jaffettwa wkoll l-ispiża tan-negozji biex jimpurtaw il-prodotti. Naħseb l-iktar ħaġa li bħalissa qiegħda taffettwhom li hija relatata mal-oli li qegħdin insemmu hija li qed jiġri b'mod internazzjonali relatat maż-żieda fil-freight costs. Ċifri tal-NSO li ħarġu fl-ħarjem jikkonfermaw li għal xahar ieħor il-ħajja komplet tola dan kif reġa' kien hemm żieda fl-indiċi tal-prezzijiet. L-istatistika maħruġa it-tlieta turi li fix-xahar ta' Ottubru kien hemm il-ġdid żieda fil-prezzijiet ta' prodotti bażiċi fejn iż-żiediet qed jaffettwaw direttament lill-familji Maltin u Għawġin. Din ix-xejra ta' żiediet ilha għaddejja għal diversi xhur kif jikkonfermaw l-istess ċifri tal-NSO. Fil-fatt l-istatistika turi li għandna kważi sena sħiħa xahar wara ieħor nesperjenzaw żiediet fil-prezzijiet. Fost l-aktar prodotti li raw żiediet fil-prezz kien hemm il-ħwejjeġ u sraben, appliances u spejjeż marbuta mad-dar, prodotti ta' saħħa u kura personali u kif ukoll l-ikel.